Raġel baqa' miżmum taħt arrest wara li tressaq l-qorti akkużati li prova jisraq bot kafe stabbiliment tal-ikel il weġġa gravament impjegati li kien fil-ħanut kif ukoll li kien involut f'argument ma' xufier ta' xarabank. Kas seħħ il-ġimgħa 16 ta' Settembru meta kien involut fl-argument ma' xufier fil-Furjana fejn allegatament l-akkużat faqa' tieqa tan-naħa tax-xufier bil-konsegwenza li dan tal-aħħar indarab ħafif. Fil-qorti nstema' wkoll li ftit qabel l-akkużat prova jisraq minn ħanut tal-ikel fil-Gżira u meta kien imwaqqaf mill-kaxxier huwa gidimlu widneħ. Intant, id-difiża saħqet li l-imputat isofri minn problemi ta' saħħa mentali u ġie mitlub biex ismu ma jixxandarx. Dan fil-waqt li ġie mitlub biex jingħata l-ħelsien mill-arrest ħalli jkompli jingħata l-kura fl-Isptar Monte Carmeli. Dan fil-waqt li nstema' kif l-akkużat spiċċa mingħajr xogħol u m'għandux saqaf fuq rasu. Fil-waqt li l-akkużat wieġeb mhux ħati l-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Dan fil-waqt li saret rakkomandazzjoni lil faċilità korrettiva ta' Kordin sabiex isir eżami fuq il-kundizzjoni medika tal-individwu. Ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti.